Karlo Xkembri u Direttur artistiku fuq proġetti urbani u l-kontrat tijaw t-fass tal-mill-uffiċju tal-Prim Ministru. Xkembri applika biex juħal penthouse bi 3 metri u sostna illi kellu il-vedu ta' mottija. Dan jieċċedi l height limitation li fuq il-mepa kemm il-dar permessi. permessi. l-applikazzjoni kienet mur kontra l-polisis tal-mepa u ġit rakomandata biex tiġi rifjutata għal toħloq toħlo fuq l tal-penthouses. L-applikazzjoni ma tħalliċa deċizjoni fl-Environmental Planning Commission fejn li kiku ġew il policy tal-Mepa kienet tiġi rifjutata. Qabel t il-vot iċ-Chairman tal-Mepa Austin Walker għal li għalkemm ser jinħoloq preċedent da' m'għandux intuża minn perit oħra fuq applikazzjonijiet oħra. Il-perit ta' Carlos Kembri u Paul Camilleri, il għom iż-żewġ lil Fiorella De Marco, oħt il-Ministru responsabbli bil mepa Mario De Marco. Il-perit Pol Camilleri u għaw il-kuġin tal-Prim Ministru Lorenz Gonzi u kien involut fil-bini tal-isptar ma' u fi xiri ta' dar Malta fi Brussell. Il-bord tal-mepa vota disa kontra wieħed favur l-applikazzjoni ta' Karlo Xkembri, bluniku vot kontra ikun tad deputat laburista Roderick Galdes. min ħatijaw f-kommenti l maltastarcom Star.com, xkembri għalli mux kontrattat b-mod preferenziali, għalli x-skontuwa, illi l illi l-penthaustijaw fl-istess livelli tal ta taħdeħ. Dwar il-fat il-qabat il-perit Paul Camilleri xkembri għal il-li għamel dan għal ilu l perit tal-blok fejn jiex samiss il fejn. Dwar il-fat li fost oħrajn jenata xxol tal-Pjazza San George, xkembri għal li jenata dan ixxol għal ix huwa